Bonġu! Bonġu, okej. Ħafna, qed tara xi ħaġa differenti? Inkollox l-istess qed nara. Lanqas din. Le, ta' dik x'inhi? Din hija l-faxxa tal-kaptin tat-tim tal-futbol. Għażlu lili. Jien il-kaptin. Vera? Proset. Kemm jien kuntent. Issa dik se tibqa' biha. Għal dejjem. Anka waqt il-missjoni. Speċjalment waqt il-missjoni. Issa ħjar immorru, għax l-espert daqti batilna. Tlaqna. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw l-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Ara, Din x'inhi? tgħid ħasbal. Min? L-espert. Ta' kollox beħsieb jagħmel? Mela milli jidher iridu nsibu l-missjoni tal-lum permezz ta' din il-mappa. Għandu għabtit ikun misterjuż dawn l-espert? Hekk qisu. Hawnhekk kara, fejn hawn iċ-ċirku l-aħmar. Tgħid tistenni hemm il-missjoni tal-lum. Naħseb. Tlaqna? Skont il-mappa, suppost din 50 metru. L-estem 70 metru lejn ix-xelluk. Naħseb. Jaqgħu m'għandek signal tajjeb. Naħseb wasanna ta'. Hawnhekk kara. Robert Sammut Hall. U issa. He, mhux nidħlu? Naħseb ġabdew mingħajrna? Hello. Intom Allegra u Strauss, ux? Qed nistennikom, ta'? L-espert batnaw permezz ta' mappa biex niskopru x'inhi il-missjoni tagħna tal-lum. Il-pjanist. Jaqgħu se nitkellmu fuq il-pjanu waqt din il-missjoni. Iva, jien pjanist, però jien ukoll direttur tal-orkestra. Direttur tal-orkestra x'jagħmel? Ara meta jkun hemm grupp ta' nies jiltaqgħu flimkien u jridu jagħmlu xi ħaġa flimkien, irid ikun hemm xi ħadd imexxihom. Pereżempju, meta tkunu l-iskola fil-klassi, tkunu grupp ta' studenti, normalment ikun hemm l-għallim qed jieħu ħsiebkom. Bl-istess mod fl-orkestra ikun hemm grupp ta' mużiċisti li jdoqqu flimkien daw. U jkun hemm dak li nsejħu d-direttur tal-orkestra biex imexxihom. Bħal coach tal-futbol. Eżattament. Imma sten, jekk int tmexxi l-orkestra. L-orkestra fejni? Intom stennew ftit. Dawn is-siġijiet kollha l-mużiċisti. Iva, mela. Kemm ikunu mużiċisti f'orkestra? Ara mhux dejjem l-istess, jiddependi minn żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa u l-iktar waħda importanti, il-kompożitur x'ikun kiteb. Għax il-kompożitur meta jekteb il-mużika ma jkunx qed jaħseb biss fuq il-melodiji. Ukoll jiddeċiedi mbagħad xi strumenti li ma strumenti ħajuża ħajdaħħal fil-mużika tiegħu, kemm ħajjuża minn kull strument, eċċetera. U t-tieni fattur huwa fej ikun ħajsir il-kunċert, ovvjament, iktar mal-palk jew is-sala tkun kbira, iktar jistgħu joqogħdu mużiċisti. Però in ġenerali jekk hemm l-orkestri jistgħu varjaw, orkestra żgħira tista' tkun 25-30 ruħ. Però orkestra kbira jista' jkollha 120, anke 130. U minn dejjem kienu daqshekk kbar l-orkestri. Le, mhux minn dejjem. Fil-fatt meta bdew hekk l-orkestri kienu jkunu żgħar 20 ruħ, 25,
l-iktar. Mbagħad bil-mod il-mod il-kompożitur minn iżid strument, minn iżid grupp ta' strumenti u kibru għal dan numru li qed ngħidu li ġieli jkunu fuq il-100 mużiċist. Sa seklu 17, ħafna orkestri kienu għadhom żgħar, allura ma kellhom bżonn direttur. Spiss dak li jdoq il-harpsichord, strument simili ħafna tal-pjanu, jew il-violinist prinċipali kien jieħu dan ir-rol. Imma biżmien, id-daqs tal-orkestra beda jikber u bdew jintużaw għatta strumenti vari. Allura, bil-mod, saret tradizzjoni li xi ħadd li ma jdoqx iħares lejn orkestra. Dan kien jieħu l-irwol ta' direttur jew direttur tal-orkestra biex imexxihom. Infatti, id-direttur tal-orkestra kif nafu llum huwa rwol li sar innormalizzat fis-seklu 19. Allura, meta tkun qed tidderiġi, kif jifhmuk il-mużiċisti? Hemm sistema illi id-direttur ikun studja u jistudjaw għal-mużiċisti kolli bih jifhmu d-direttur. L-ewwel nett nużaw din l-ispeċi ta' stikka, di għajdu la bakketta. U di ma' direttur fidu, illi bija l-mużiċisti jkun jista' jmexxihom flimkien. Jinsib li jkun qed ixejjeridu kif tiġih l-ispirazzjoni dak il-ħin. X'tib ta' sinjali huma? Ara bliet il-lemenija li qed iżomm il-bakketta bija jagħti it-temp bija biex imexxi l-kulħadd flimkien kif konna qegħdin ngħidu. Issa bliet l-oħra jagħmel ħafna tipi ta' sinjali differenti. Pereżempju, jekk ikun hemm mużiċista ikollu parti fejn ma jdoqx, mbagħad irid jibda jdoq. Di juża biex idaħħlu biha jagħmlu s-sinjal. Jew xi ħadd ikun ħasbal, pereżempju jista' iwaqfu. Jew jinkoraġġixxi xi ħadd doq iktar. Ġifieri hemm ħafna tipi ta' sinjali hekk. U tkun qed tgħidulhom kemm għandhom jaġlu jew idoqqu bil-mod. Iva, ma mhux biss hekk, imma ħafna affarijiet oħra li d-direttur ikun qed jgħidilhom. Ħantikom ftit eżempji fuq il-pjanu. Mela, pereżempju, għandoqqu biċċa mużika. Issa jista' jkun li d-direttur jiddeċiedi jkun jixtieq li jagħmel aktar maġla minn hekk. Allura tiġi jew iktar bil-mod. Jista' jkolli varja kemm il-mużika tkun qawwija. Pereżempju jista' jagħmilha qawwija ħafna. Jew iktar soft. U jista' jvarja wkoll dik li sejħu l-artikolazzjoni. Pereżempju kif daqqejta issa kienet legato, ġifieri kull nota bejn nota oħra m'hemmx spazju, m'hemm silenzju, maqudin in-noti. Tista' tkun iktar stakkato. Mela bejn in-noti ħajkonna naqra silenzju żgħir. Taraw ġifieri n-noti huma l-istess daqqejt issa kull darba ma inbidlu ċertu affarijiet li tinbidel il-karattru tal-mużika. Meta tkun qed tmexxi l-bakketta, tik tagħmel xi patterns partikolari? Iva, mela il-patterns jiddependu fuq kif tkun miktuba l-mużika, fuq il-beat tal-mużika. Tista' pereżempju l-mużika tkun in 2. Mela f'dak il-każ, id-direttur ħajjagħmel 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jekk il-beat tkun in 3, nagħmel 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jekk tkun in 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tittiprova Allegra? Iva! Mela. One, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. U jien. Fl-istorja tal-mużika
Kien hemm ħafna diretturi tal-orkestra li baqgħu jissemmew ma' żmien, bħal pereżempju Gustav Mahler, Arturo Toscanini u Leonard Bernstein. Waqt li ħut mid-diretturi tal-orkestra importanti tal-lum huma Simon Rattle u Gustavo Dudamel. U tafu minnu Joseph Sammut? Maestro Sammut, kemm għandek żmien? Jien għandi 95 għalaqtom 2 July. Kienet tajt ommi, kienet ġurnata sabiħa u b'nazzi. U kont gustus bil kont tajdi. Bdejt nistudja l-mużika ta' 5 snin. Dejjem xtaqt ndoq strument tal-infieħ u deċidejt li ndoq fagott. Għalix missieri kien nistudja u kont nisma l-ħostija u kienet jenni pjaċi. Meta kelli 18 tħalt soldat għal-gwerra. Għamilt sena biss u ġinni transfer biex immur mal-orkestra tal-Almeral għax ma kollhomx fagott. U bdejt il-karriera minn hemm, dik il-karriera tal-fagott. Kemm kellek żmien l-ewwel darba li ddirigejt orkestra? Mela il-Commander in Chief Orchestra bdejt niddereġija minn mindu kelli 24-25. Dik orkestra mal-Almeral. Xkontu d-doqqu? Konna ndoqqu classic music, mużika popolari, konna ndoqqu receptions, cocktail parties, dinner parties, concerts, kollox konna ndoqqu. Ġili ddirigejt orkestra barra minn Malta. Id-dereġejt ħafna postijiet, il-Ġapan id-dereġejt, il-Ġermanja, l-Italja, Ruma, l-Awstrija, id-dereġejt mux ħażin, dereġejt 6-7 żgur. Il-maestro sirri tini ċans biex nkun id-direttur tal-orkestra. Orkestra ta' fatati. Ajma kemm inta dak. Issa tini ċans. Wow! Qed tara ma tafdanix. Darbohra jien immexxi għall-orkestra. Id mhux tiġa tmexxi tim tal-futbol? Imma dik mhux l-istess ħaġa. Illum mhux se tfehma. Narawkom darbohra għall-missjoni li jmiss. Stennini Allegra!